Is-servizz tat-telemediċina fil-qasam tal-kura primarja ġie mwaqqaf f'Marzu tal-2020 fil-bidu tal-pandemija u ma' snin kompla jsir aktar popolari mal-pazjenti. Illum qed isiru ma' 300 konsulta virtwali kuljum, tant li nħassi li bżonn li jinfetaħ it-tieni ċentru tat-telemediċina fil-binja Silvio Parnis fis-Siġġiewi. F'dan iċ-ċentru se jingħataw servizzi ta' konsulti virtwali ma' tobba speċjalisti fil-qasam tal-mediċina tal-familja jew minn tobba gradwati illi qegħdin jispeċjalizzaw f'dan il-qasam. Il-konsulti jsiru bit-telefon u anke bil-video calls u dejjem issiru dokumentazzjoni tagħhom fuq ir-records elettroniċi tal-pazjenti tal-kura primarja. Il-pazjenti jistgħu jċemplu 24 siegħa kuljum mit-tnejn sal-ħadd. Jistgħu jingħataw pariri dwar kwalunkwe problema medika u jekk it-tabib iħoss li l-konsulta virtwali mhijiex biżżejjed, jistgħu wkoll jiġu gwidati fejn l-aħjar jingħataw aktar kura, jingħataw riżultati ta' testijiet tad-demm jew testijiet oħra u jsiru appuntamenti ta' ċertu rutina fost diversi affarijiet oħra. Il-Ministru għas-Saħħa ġewwa Etienne Bela qalli minkejja li t-tabib ma jistax jeżamina l-pazjent fit-telemediċina, din fiha ħafna vantaġġi, inkluż li persuna ma jkollix għalfejn tmur f'poliklinik imma tiġi riferuta mill-ewwel fejn meħtieġ. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li l-kura primarja hija pilastru tas-saħħa tal-pajjiż u l-Gvern huwa kommess li jkompli jmexxi inizjattivi bħal dawn il-qudiem. Qalli minn dan is-servizz mhux se igawdu biss ir-residenti tal-binja imma ċ-ċittadini kollha. Sa Lulju tal-2024, it-tobba tat-telemediċina tal-kura primarja għamlu il fuq minn 420,000 konsulta medika